dilek il-membri tal-Kler tad-Diocesi biex jagħmlu l-awguri tagħhom. Dan il-Kler li jkollha tramijiet mill-Ministeru Episkopali, Uffiċċju tal-Kurja, Diocesi, prendi jien it-twilla tiegħek biex tilħaq kull persuna teħdan din il-Diocesi. Kull waqt li aħna nagħtu l-limiti tagħna il-mażgur li kull wieħed minna kull jum jagħmel impenn bil-dedikazzjoni u responsabilità joffri s-sapport tiegħu lill-isport u jservi l-Knisja Diocesana. Aħna nixtiequ li dejjem nikbru fil-ħajja spirituali tagħna biex kif jgħid il-Papa Franġisku il-ħidma tagħna fil-Knisja tkun tiffunzjoni tajjeb. Ħidma li huwa ġabarat b'żewġ kelmiet: missjonarjetà, pastoralità, għal-ġid tal-popolari. Għalhekk il-kollaborazzjoni tas-saċerdoti mal-Episkop hija vitali biex jitwettaq dan il-pjan li qed joffri l-Papa għax l-Iskop huwa l-Mastru ewlieni tad-Diocesi. Hekk biss nistgħu nimmeritaw li nissejħu għaddejja tajba u fidili. Meta l-Papa jitkellem bil-onestà u bil-koerenza jgħid li dawn huma importanti biex wieħed ikun sinċir jew innifsu ma' Alla. Min huwa onest ma jagħmilx affarijiet sewwa meta qiegħed taħt għajnejn is-superjuri tiegħu biss. Lanqas jinganna lill-injabtar. Dan jagħmlu min ikun għaddej ħażin. Min jagħti d-dinu bl-umiltà u bl-onestà jkun qed juri rispett lejn l-iskop tiegħu lejn il-persuni affdati f'idejha. Dan l-iskop nixtiequ ngħixu aħna bħala saċerdoti kemm hija eċċellenza u kemm ma nistgħu fil-ġdid li nittamaw Alla jogħġbu jibgħatilna fil-futur qrib. Jalla għal-essijiet nġedduh bil-jum għal tinżel fuqna l-barka tagħna u l-barka tal-iskop li jkun imexxina. Din l-okkażjoni eċċellenza ma nistgħux ma nirringrazzjawx lil Alla għal-14 sena ta' servizz episkopali li offrejt lid-Diocesi tagħna, dedikazzjoni u l-mħabba. Ċertament huwa ta' min japprezza id-disponibilità li dejjem urejt u l-ħeġġa li kellek biex fid-Diocesi tagħna tirwettaq il-ħidma pastorali li tirrifletti l-ħtiġijiet ta' żmienna. Grazzi lilek tal-viżjoni li tajtna biex bija nkunu persuni qrib il-poplu tagħna kollu u speċjalment lejn it-tlajiet u l-batut. Hekk is-sentira minn Petru li dejjem ipproponitilna li jxoqqu l-ħajja tagħna ta' kuljum bħala saċerdoti. Iżda żgur li l-Knisja m'għandix għandha qaċ biex tgħix u tingosta l-isbuħija tal-għaqda bejn il-poplu tagħna u s-saċerdoti, bejn is-saċerdoti u l-iskop, speċjalment fil-mumenti tat-tal li huwa l-mezz biex jinbeda l-ispirtu ta' komunjoni kif tlaqt insistejt fuqu inti tal-aħħar fid-diskorsi tiegħek dwar il-Knisja Mistika. Id-dinja li hija tordini mill-kontrotestjonijiet li dawruha għandha bżonn ta' xhieda kredibli tal-Vanġelu biex tiltaq ma' Alla. Eċċellenza, iltra mill-għamil formali, għan nixtieq nġeddu sentimenti tagħna ta' rispett u ta' stima, nassikuraw il-kollaborazzjoni tagħna miegħek fil-missjoni pastorali dan iż-żmien għalek magħna bħala ħajja spiritwali tad-Diocesi. Barra minn dan nwedu bit-tagħna għal missjoni ġdida li tiegħek bħala kollaboratur mill-ġdid għall-missier tagħna Papa. Jgħallu li jkompli għadik is-saħħa, il-kuraġġ u l-imħabba pastorali u d-dien is-sfidi li jistgħu bħala segretarju ġenerali tal-Sinodu, missjoni li mhix faċli biex tagħti wiċċ imbedded il-Knisja ta' Kristu. Aħna nabdaw li għandna missjoni ġdida tiegħek taħt il-ħassien ta' Marija u mill-Knisja. Nitolbu biex dak is-saċerdot li jiġi msejjaħ mill-missier tagħna Papa biex jieħu t-mexxija tad-Diocesi tagħna ikun ikollu kuraġġ li jattiva għal il-missjoni u mill-dan imħabba pastorali bl-ispirtu ta' oġġa totali u bl-interess personali. Biex hekk ikollna raj li għandha bżonn il-merda fid-Diocesi tagħna. Ismi tas-servizz saċerdoti nawgurali minn Alla.
Grazie tal-kentejn li għamiltinna. Apprezzaw. Mux biss dal-interventi jek imma li dejjem sibtik spalla miegħi. U grazzi anke lilkom bittijaj. Din hija jisam l-aħħar darba li ħankellimkom bħala dan il-mument. Allura iktar milli nagħmel riflessjoni jisam li tħares il-futur. Ħassejt li għaddu flimkien magħkom nagħmel ftit punti dwar ċejt lejn il-libet tagħna matul flimkien matul tal-14 sena. Imma ngħidx wettaqthom wettaqnihom għaliex bis-sem tagħkom u ta' persuni konsagrati u l-ħajġi għamilna dak li kellna nagħmlu naħseb. Allura smajtuna ngħid kemm darba li s-soċjetà f'pajjiżna għaddejja minn proċess ta' tibdil soċjali, kulturali u reliġjuż qawwi ħafna. Nistax ilu dan il-Papa kellem il-Kurja u kontent għamlu diskors qawwi ħafna fejn fost l-oħrajn għal ċerta espressjonijiet nirrakkomandakom taqrawh dumpaw kuntenti li anke lilek oġbukom suppostu anke iva fosthom jgħid ħbib tiegħi il-Kristjanità spiċċat. Jiena dik l-espressjoni qedda. Issa kemm waslet dik ħaġa. Għax jekk spiċċat il-Kristjanità ifisser li aħna nibru ma nistax nibqgħu nindirizzaw ir-realtà l-aspett li għadha. F'dan il-kuntest ta' tranzizzjoni jiena nqis il-Knisja Lokali bħala waħda li wkoll fit-tranzizzjoni. Fil-2014 kont qedtilkom hekk għalkemm ġeografikament il-binja tal-Knisja tinsab f'nofs ir-raħal imma m'hawnx iż-żmien li l-Knisja tokkupa iċ-ċentru tar-raħal. Għaldaqstant huwa meħtieġ proċess iktar kuntent ta' aġġustament tal-psikoloġija ekklesjali tagħna. Mumkin naħsbu għandew sistem afforzjuri japplika dan il-kliem għal-min fil-ġimgħat. Dawn it-temi trattajthom kemm darba fil-laqgħat tal-Guri bħal dejn li jkollna kull sena. Matul dan il-14 sena li kont responsabbli mill-mexxija tad-Diocesi għajnuna ta' sabiħ tagħkom reliġjuż u laiċi ipprovajt nagħmel li nista' biex ngħin f'din it-tranzizzjoni. Għodda importanti din il-missjoni huma il-kappillani. Minn 15 kappillan, 2 biss beqgħu minn dawk nominati mill-predeċessur tiegħi. L-għodda għamil 22 ċerimonja ta' possess. Jiena provajt li fl-għażla ta' kappillani din fittixt l-aħjar elementi fost il-kleru diocesano. Kif tafu ta' kull
żammejna il-laqa tal-kulleġġ tal-kapillari biex flimkien nanalizzaw il-qagħda u nipproponu azzjoni pastorali komuni. Għalkemm fil-parti l-kbira tagħhom il-kappillani sibtu kollaboraturi tajbin, hemm individwi u ċirkustanzi fejn stennejt iktar kondivizjoni tal-viżjoni pastorali u aktar kuraġġ fit-tiġdejt tal-komunitajiet parrokjali. Kontrarjament għall-prassi li sirt, wasalt biex nintroduċi sistema fejn il-kappillan ma jkunx ġej mill-parroċċa li nafdaru. Barra minn hekk il-parroċċa li ġiet riabilitata id-dar tal-kappillan. Għax siet li il-kappillan kien joqgħod fid-dar privata tiegħu tal-familja. Bil-mod bdejna nintroduċu l-kunċett ta' presbiterju parrokjali. Għax li nibgħat saċerdot jgħix fl-istess dar mal-kappillan. U attwalment għal 6 parroċċi fejn hemm din l-esperjenza ta' presbiterju jiġu fl-kien. Għal-kullu li għadda kollox jinħejji biex mal-kulleġġ tal-kappillani nieħdu sehem fi 3 jiem ta' riflessjoni dwar it-tiġdejt pastorali meħtieġ fid-dawl ta' l-Evanġeli Gawdju. Li darba kont qedtilkom din hija il-Magna Carta tal-Pastorali. Kien se jkun seminar fuq il-ktieb ta' James Mellon Divine Renovation. Ta' kuntu peress li ġara tal-ġara dak is-seminar ma sarx. Issa fil-parti kbira tagħkom is-saċerdoti jiena kemm sirt disponibilità li tgħinlili u lill-kappillani. Anke jekk imbagħad il-kleru anzjan biex ngħidlek jippreferi joffri bikliet pastorali sakramentali li mhix biżżejjed. Normalment il-presbiterji parrokjali tiltaqgħu regolarment. Min nagħna il-minuti jaslubi. 4 snin ilu ħtart il-vikarju episkopali ma kenniex il-figura għal-kleru li huwa msieħeb minn kummissjoni. Parti mill-ħidma ta' dil-kummissjoni hija l-formazzjoni kontinwata tas-saċerdoti u matul is-semestru ta' formazzjoni spiritwali, teoloġika u pastorali. Normalment ikun hemm parteċipazzjoni sabiħa għal dan il-qagħda. Norganizzaw l-irtieri, anzi l-eżerċizzi spiritwali u dan l-aħħar nistiednu predikatur barrani. Ikun hemm parteċipazzjoni tajba u ma tista' tkun aħjar. Għax barra li jkun irtejn u mument sabiħ ta' komunjoni fil-kien. Għalkemm il-numru ta' saċerdoti għadu għoli qegħdin 147 inkardinati. L-età medja hija ta' madwar 61. Is-saċerdoti li huma taħt is-60 sena, b'eċċezzjoni għal ftit, kollha għandhom mandat pastorali. Il-Kunsill Presbiterali jiltaqa' regolarment u s-segretarju jagħmel membri dettaljati ħafna u għal jibgħatilna wkoll il-komunikazzjoni. Hemm 16 saċerdoti b'sifrejn. 4 minnhom qegħdin jistudjaw, 2 għas-servizz tas-Santa Sede u l-bqija qegħdin f'idejtuhom anke f'attivitajiet ta' missjoni. Fil-14 sena għamilt 77 funeral ta' Sifi. Waqt li 24 saċerdot ġdejt ordinazzjoni.
il-qajt il-talba ta' l-estradinazzjoni ta' saba saċerdoti. Waqt li żewġ saċerdoti minn tagħna li kienu inkardinati barra talbu li jiġu inkardinati jew dik ukoll il-qajta. Kont waqaft kumitat biex isir studju dwar l-opportunità li niftħu dar għas-saċerdoti anzjani. Imma il-parir li għandi bil-video kien wieħed negattiv. Issa flimkien ma' l-arka qegħdin naħsbu biex fil-futur qarib ikun żewġ appartamenti li jilqgħu lis-saċerdoti anzjani. Is-seminarju tagħna. Attualment għandna 12 is-seminarista li mhumiex fejn. Bħala huma realtajiet oħrajn. Jien kuntent immens li kif fuq dejf ir-rettur, il-viċe-rettur, responsabbli għal formazzjoni pastorali u d-direttur spirituali. Grazzi. Hemm 32 li jiffurmaw il-kord tad-doċenti tal-għalliema. Peress li huwa seminarju affiljat mal-Anġeliku, kull sena l-Anġeliku jibgħat rappreżentant fl-eżamijiet finali tal-bakkalawrat fit-teoloġija. U bil-pjaċir ngħidilkom li kull darba jagħtuna rapport tajjeb ħafna dwar il-livell akademiku fis-seminarju tagħna. Attwalment għandna student reliġjuż konventwali li jitlettendi għal-lezzjonijiet. Kellna wkoll esperjenza ġdida ta' seminarista minn Gwatemala li għamel snin fil-formazzjoni tagħna. Jiena kont f'diskussjoni ma' ordni reliġjuż biex forsi jibgħatu l-istitut tagħhom għall-formazzjoni akademika fis-seminarju tagħna. Hemm relazzjoni tajba bejn is-seminarju tagħna u dak ta' Malta. Is-seminarju huwa radikat fil-qalb tal-poplu tagħna u jos ħafna l-istituzzjoni kif tixjed il-ġenerosità tiegħu. Jien ngħid is-seminarju tagħna għandu jibqa' dejjem il-pożizzjoni ħadd anke waqt is-seminarju. Imseħbejn is-seminarju maġġuri ħsibt li jkun hemm saċerdot responsabbli mill-vokazzjonijiet u kif tafu din hija sena pastorali dedikata propju għall-vokazzjonijiet. U dan qed jagħmlu xogħol tajjeb ħafna ma jidhirx ma l-adolescenti u l-ġuventud. Din is-sena waqqaft kummissjoni taħt it-tmexxija tas-segretarju pastorali biex toffri pjan ta' ħidma vokazzjonali u qed taħdmu sewwa ħafna biex li jibgħatu bil-minuti minnhom nista' nsegwi. It-tieni saċerdot ieħor joħseb il-piccolo klieru li bi-pjaċir ninnota li nikkejjel kollox. Dan l-aħħar in-numru tal-babatini jien qed jikber. Hemm uffiċċju parroċċi u ninnota. Teokrati u blusibu. Ftit ta' xhur ilu waqqafna dak li huwa l-Institute for Pastoral Ministry bil-għan li offri l-lajċi u l-reliġjużi disa morgan għal-saċerdoti imma prinċipalment għal korsijiet ta' formazzjoni terzjarja inkluża dik teoloġika. Għamlet dik grazzi l-Tunġo Fabruġa kemmina snin. Nipprovaw nara nistax niftħu il-lezzjonijiet tal-teoloġija tagħna
institute illi għandu l-liċenzja mill-istat li għaddi gradi akademiċi rikonoxxuti jista' jimna dan il-grade f'kollaborazzjoni mas-seminar. Attualment għaddej kors dwar is-safeguarding dal-ġran stess il-tibli li għandna normalment biex napplikaw għal-liċenzja oħra nitlubu għalek. Il-ħajja il-konsagrata hija il-pulmon għal-ħajja ekklesjali li tiegħi. Fid-dioċesi għandna preżenza ta' 12 il-familja reliġjuża. Tajt mandat lill-reliġjuż biex ikun id-delegat tal-isqof għal-ħajja il-konsagrata. Qabel kien ikun wieħed minnha imma jgħid wieħed mill-istess realtà. Jiltaqa' regolarment mar-rappreżentanti tal-reliġjużi biex iwettqu programm ta' formazzjoni. Bilan li nippromovu din il-karisma matul l-episkopatija ftaħna għal grazzi tagħna il-Ministeru ta' ħajja integrattiva femminili. Il-Klarissa. Waqqafna assoċjazzjoni laikali ta' dritt pubbliku teknikament bil-ħsieb li quddiem isir istitut sekolari ta' dritt dioċesani qed ngħid għall-għanwien. Waqqafna kollu virtu. Jien għamilt tentattivi biex fil-dioċesi ikollna il-fera maskili tal-ħajja kontemplattiva imma s'issa ma tawx frott. Huwa fatt li f'dan l-aħħar snin rajna djar ta' reliġjużi jingħalqu mibni. Sewa li xil-komunitajiet kibru fl-età u għaliex xkien ġifieri il-qala il-Franġiskani għalu. U kieku ma minniex dak li bilna nagħmlu u sibt il-kooperazzjoni tal-Madri Ġenerali tal-Franġiskani il-Virulettu. Anke s-seminarju tagħna kienu telbu. U anke minn Nazarien u x-xahar. Tant telbu li jiena ktibt l-Arċisqof ta' Palermo biex li kien għalli għandu żogħrijiet li jista' jkun disponibbli għan ftaħna dak il-ċannel. Imma komplajna bil-tamaw bil-kuntatti mal-Madri Ġenerali u dik id-deċiżjoni ġiet irreversjata. Tiftakru anke dar Andrieta kienet għalqet ma nafx intom tafux imma għaddejna. U konna wasalna fi żmien provinċjali paċ kif ma tħalaqx u id-dioċesi tieħu over. Imma grazzi tagħna anke hemmhekk għennilhom isibu kollaboraturi laiċi u għadha miftuħa. Jien diversi drabi ġiex reliġjużi partikolarment l-istorijiet biex iwettqu xi jagħmlu ta' ħidma vokazzjonali imma nħoss li ftit kien hemm rispons. Xtaqt ħafna li l-Kunsill tas-Superjuri Maġġuri Reliġjużi KSMR ikollu rapport mill-qrib mad-dioċesi tagħna. Dan jiltaqgħu regolarment mal-Isqof ta' Malta. Jien kont ngħid imma x'għandhom jiltaqgħu wkoll mad-dioċesi tagħna biex speċjalment dawk li għandhom kull preżenza fid-dioċesi. Timbotta il-kellna darba jien nixtieq li jkun dak ir-rapport jitkunna għax għandi jiġi provinċjali ma jiġi qatt fid-dioċesi jitkellim mill-Isqof. Jew kellna jibgħat membri ġodda provinċjali bil-ma mhux tqaf imbagħad tiltaqna titra. M'għandux ikun hemm iktar koll fi jien nawgura minn dan ir-rapport li tkompla jisaħħaħ. Il-parteċipazzjoni tal-laiċija qawwija kif intom kemm livell parrokjali kif ukoll fil-dioċesi. Dan l-aħħar
kollha hemm il-Kunsill Parrokjali għandu jkun xkollha fejn il-kotra tal-membri huma laiċi. Wieħed mill-dispeċiri tiegħi li għamilna diversi tentattivi mas-segretarju pastorali preċedenti grazzi tal-Komunità biex inwaqfu il-Kunsill Pastorali Djuċesani. Imma kull esperjenza li għamilna kienet short-lived, ma kienx jien naħseb li waħda mill-raġunijiet kienet li l-laiċi tagħna huma nieqsa mill-formazzjoni ekklesjali. U għalhekk is-sem tagħhom limitat. Din il-formazzjoni hija meħtieġa biex isseħħ it-tranzizzjoni li semmejt fil-bidu. Wieħed jittama li bil-preżenza tal-Institute for Pastoral Ministry ikun hemm qabża fil-kwalità fis-sem tal-laiċi mhux biss fil-kamp pastorali imma wkoll fis-settur soċjali. U dik li hija formazzjoni tal-laiċi minn barra l-ħbieb tal-apostolat l-Azzjoni Kattolika il-Ġunta Marija, il-mixkjani patruminali u l-karizmatiċi fil-parroċċi twaqfu il-komunitajiet ewkaristiċi u gruppi ta' lezzjon divina. Sena ilu, grupp ta' saċerdoti żgħażagħ bdew joffru il-formazzjoni magħrufa bħala PPH komandamenti liż-żgħażagħ. Il-Kummissjoni Djuċesana żgħażagħ reġgħet twaqfet din is-sena u torganizza laqgħat formattivi għaż-żgħażagħ anke fid-dawl tal-eżortazzjoni Kristus Vivi. Dan l-aħħar stejn rajna qawmien f'xi wħud miċ-ċentri parrokjali fejn issejjer attività għall-adolescenti biż-żgħażagħ tant illi f'xi parroċċi saret ristrutturazzjoni kbira taċ-ċentri ngħaddi għala f'moħħi San Ġorġ ix-Xabbija. Imbagħad biex ma ninsew ukoll illi qed jimbnew ċentri ġodda u anke l-Kirġa li biex nippreżervaw il-bqadna fil-formazzjoni. Il-predikazzjoni għandna l-aqwa mezz biex nagħmlu il-katekesi li tilħaq il-kotra kemm familji tal-Quddies tal-ħadd kif ukoll fil-prediki okkażjonali u l-eżerċizzi. Għalkemm rajt ħafna titjib fil-predikazzjoni jittispeċini li xi wħud fosthom anke żgħar għadhom ma iġġeddewx jagħtu l-predikazzjoni u jippreferu jappellaw għas-sentimenti popolari. Please. Il-katekesi tat-tfal hija organizzata sewwa barra s-soċji tal-mużew li joffru il-katekesi fl-oqsma tagħhom hemm għand ġmielu tal-laiċi li huma katekisti. Hija ħaġa pożittiva ħafna li tal-aħħar snin diversi kappillani irnexxielhom jirreklataw katekisti laiċi żgħar u investew fil-formazzjoni tagħhom. Bilan li jkun hemm riforma u metodu u kontenut tal-katekesi sentejn ilu kont waqaft il-Kummissjoni li ppreżentat rapport imma kienx fokussejf. Insemmejhom l-abilità tal-katekesi li kappilana San-Mikael. Xtaqt li dan l-istudju jitkompla billi ġej finalizzat. Parroċċa ta' Nsielen adottat is-sistema kateketika magħrufa bħala I-4 Templi. Grazzi. Tempo ħafna xogħol Komplejna bir-riforma fil-liturġija bħal meta introduċina il-liturġija tal-funerali u dik tas-sakrament ta' żwieġ. Konna qegħdin nħejju proposta liturġika kateketika għal qabel iċ-ċelebrazzjoni tal-Mamudija. Il-Kummissjoni għal-Liturġija kienet tieħu ħsieb tħejjej il-liturġija
l-istituzzjonijiet diocesani bħal fil-każ tal-festa ta' Kristu Rew. F'dan l-aħħar snin diversi parroċċi ħejjew dak li nsejjaħlu santwarju tal-Prar fejn dan is-sakrament jiġi ċelebrat bid-dinjità u waqfu wkoll il-kappella tal-Ewkaristija. Għalihom huma żewġ ċentri importanti ħafna li ddum miftuħa tal-lejl. Però hemm ħafna iktar x'isejjer biex titwetta il-riforma liturġika fl-ispirtu tal-Konċilju. Sfortunatament, ħafna għadhom jikkonsidraw is-sakramenti bħala xi ħaġa privata. U allura il-mawdija nagħmluha fil-kappella ta' ġewwa jew f'inħorġu nies mill-Knisja. Dan l-aħħar smajt kull-kies għaddejja fil-Knisja u mawdija f'post ieħor. Niftakar is-sakrament tal-Brizma. Imma nagħmel il-Brizma jien u l-kappellan biss. Fil-aqqas aħna stess ma nifhmu. Is-sakrament li għandu din id-dimensjoni komunitarja, naħseb wara li tiġi l-komunità ikun hemm il-familji u l-familji. Hemm kollaborazzjoni sabiħa bejn il-Kummissjoni Diocesana liturġika Grazzi u dik tal-Konferenza Episkopali li attwalment qegħdin jaħdmu fuq edizzjoni ġdida tal-Missal Roman. Bilan li titwetta riforma fl-arti liturġika 3 snin ilu jew sentejn ilu waqqafna ċentru li jispeċjalizza fl-opri liturġiċi maħduma fil-Możaik. Nisellem lil-Dun Roberto u nistidunkom kunu għaddejjin tabilu jiqfu wara l-ċej. U jistaraw inna isema nispjega teoloġika li hemm wara dan ix-xogħol. Infatti li dan biex twaqqaf dan iċ-ċentru u ntbagħat lil Roberto jitħarreġ għal 4 snin fil-ċentru għal il-mexġi għal-grupp li jkun. Kelli nifhem li nibni knisja ġdida Masarfon. Żona pastorali periferika li qiegħda dejjem tikber u b'ħtiġijiet partikolari. Propri din il-ġimgħa kelli kollokwju ma' Don Miguel Borg u mhux bis-saħħaħ li din il-ferma li Masarfon hija żona pastorali li qed tinbidel imma nasib hemmhekk kien għandna indikazzjonijiet fejn sejra s-soċjetà tagħna. Din qed nibdielkom ħsieb kien b'dan il-ħsieb li nibnu knisja u ċentru pastorali magħha. Illi ftit snin ilu kont tlabt lill-Arċisqof ta' Malta Pawlu Carmona. Ħalli jagħtina il-fond magħruf bħala tas-Solijiet ta' St. Joseph. U b'ġenerosità kbira l-Arċisqof Carmona li nsellemlu għaddilna din il-proprjetà bħala komodatum kundizzjonijiet ferm favorevoli. Imma naturalment, issa nagħmel warina. Dan l-aħħar sentejn diversi parroċċi daħlu għal ħidma estensiva ta' restawru fil-Knejjes tagħna. Kienu proġetti meħtieġa. Forsi nipparla ma jidirx, ma jienx kienet il-mura l-inaugurazzjoni ikun imma il-rapport ta' xogħol sar li jkun l-Asri, Kerċin, San George u l-Katedrali ta' Ruma. Xiltej motofrit kienu din l-ħsara kollha. Veri, bibtiegħi kienu proġetti li saru l-għajnuna finanzjarja tal-Unjoni Ewropea u tal-Gvern Lokali il-komunitajiet parrokjali wkoll ħarġu is-sem finanzjarju tagħhom ma kien sajn. Però
Isbiex fil-familja. Huma żewġ punti fokali fl-azzjoni pastorali tagħna. Id-delegat tal-pastorali familjari, Brajnuna ta' diversi koppji, bajdu għandek il-berqi. Brajnuna ta' diversi koppji irnexxielu joħloq programmi ta' formazzjoni kemm għall-IS bit-tħejjija żwieġ kif ukoll għall-koppji miż-żewġa. Dan il-għamla isir kemm fuq livell ta' parroċċja kif ukoll fuq livell ta' djoċesi fl-Istatut tal-Familja Ġwanni Pawlu II. Biex jintlaħqu il-koppji għal-IS matul il-ġimgħa jkunu Malta dak għandna diversi, ħadu l-briga li immorru jagħmlu il-laqgħat f'Malta. L-istess Istitut tal-Familja joffri laqgħat formattivi għal persuni separati jew li għandhom id-divorzju. Ta' kull sena, il-Kummissjoni Familja torganizza konferenza nazzjonali dwar tema għandha x'taqsam mal-familja dal-waqt 15 xahar. Waqqafna wkoll ċentru ta' terapija għal koppji immexxej minn saċerdot psikologu li ġesemmejtu minn il-Farrugia flimkien ma' tim ta' persuni imħarġa f'dawn ix-xjenzi. U din hija anke parti mill-pastorali li ma bidiex tas-santwarju ta' Pinu, ukoll. Ħidma formattiva oħra tingħata fl-iskejjel tal-Knisja li għandna fid-djoċesi. Fil-viżjoni tagħna l-iskola mhijiex biss struttura akademika imma opportunità biex tlaqqa lill-istudenti u lill-familji tagħhom ma' Ġesu. Infatti, introduċejna il-konċett ta' skola knisja. Ħdimna fuq proġett li l-iskejjel tal-Knisja flimkien jiffurmaw kulleġġ. Tant li hemm dik il-kontinwità mill-primarja tibqgħu jiddejnu fis-sekundarja tagħna. Ksibna liċenzja għall-iskola sekundarja tal-Konservatorju biex tkun direzzjoni awtonoma minn dik primarja li għal ħafna snin kienet immexxija. Waqqafna il-kunsill tal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja jiltaqgħu kull xahar. Kif ukoll il-kunsill tal-assistenti tal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Dawn iż-żewġ kunsilli jiltaqgħu regolarment kull xahar. Imbagħad ftit snin ilu tajt mandat lil saċerdot Don Ġo Marjana biex ikun responsabbli mill-pastorali skolastika u janma it-tim pastorali li twaqqaf f'ħafna mill-iskejjel tagħna u tal-Istat. Għalkemm l-iskejjel tagħna jagħmlu parti mis-segretarjat għall-edukazzjoni fih dan il-konferenza episkopali, introduċejna service manager biex jikkoordina il-kulleġġ tal-iskejjel li għandna fil-djoċesi. Qabel kienu diversi segretarji pastorali, nefi, illum għal-prezzatina, ksibna mis-segretarjat uffiċċju fil-djoċesi. Fil-tliet skejjel li huma tad-djoċesi fis-seminarju minuri, il-konservatorju primarja u sekundarja għaddej xogħol struttura. Il-Knisja li preżentu wkoll fl-iskejjel tal-Istat għandi relazzjoni tajba mal-prinċipal tal-iskejjel tal-kulleġġ tal-iskejjel għal-Awlix kif ukoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Fl-iskejjel sekundarji hemm il-preżenza tal-religious counselors u fl-iskejjel primarji huma l-kappellani li jagħtu ssir il-kura pastorali tal-tfal. F'Għawdex għaw preżenza ndaqsa tal-Sara mhux Kattoliċi. Din is-sena tajt permess lill-Ortodossi Serbi biex kull 15 jiċċelebraw il-liturġija fil-kappella tas-seminarju tagħna li
kummissjoni ekumenika fid-Dioċesi tagħna bis-sem ta' membri mhumiex kattoliċi għalhekk kummissjoni ekumenika hawnhekk ma kenniex. U l-għodna biss nitkellmu mill-komuniżmu. Nitkellmu fuq il-komuniżmu anke mal-aqwa. Il-membri tal-Leġun ta' Malija jgħinu din l-attività ekumenika fid-Dioċesi. Dal-aħħar snin kellna diversi adulti ta' denominazzjoni Islamija li talbu li jidħlu fil-Knisja Kattolika. U ma dawn inżejt li dawk li sara mhux kattoliċi li talbu l-permess biex fideltà għal dak li jidħlu il-Knisja Kattolika jirċievu is-sagrament tal-Ewkaristija. Peress ta' kull sena qed ikollna adulti barranin li jitolbu li jitgħandu nedejna programm ta' katkumenat għal dawn il-kandidati. Peress li f'Għawdex ukoll sara preżenza ta' komunità Musulmana ħadna xi inizjattivi dak l-għandu x'jaqsam id-dialogu interreliġjuż. Fosthom dik-lettra miftuħa li ktiebt fis-sena Maljana lill-Insara u lill-Musulmani. Fid-Dioċesi għandna uffiċċju tal-Caritas li huwa attiv ħafna. Imma is-sena l-oħra tajt mandat li wieħed mis-saċerdoti biex jorganizza mill-ġdejt id-djakonija dioċesana Don Giovanni. Biex tkun twieġeb għal bżonnijiet tal-lum. Hemm kummissjoni tal-Lajċi li qegħdin jgħinu reċentement ġie inawgurat uffiċċju ġdejd hawnhekk fit-triq il-Kappellaniji. U bħalissa inħolqu diversi focus groups fil-parroċċi biex issir mappa tal-faqar ta' żminijietna. Kif ħabbart fl-aħħar tra pastorali dar li ksibna minn għand is-Solijiet Dominikani għal permuta kien hemm biċċa mad-dar ta' Lourdes fuq Prenjilu u aħna tagħna dik id-dar. Din kellha tiġi ristrutturata bħala ċentru għall-karità. Qegħdin fit-tratattivi mal-għadda u s-Solijiet il-Bniedem biex fid-Dioċesi niftħu dar għal dawk li għandhom problemi mentali. Barra minn hekk fid-Dioċesi għandna l-arka li tilqa' fiha persuni b'diżabilità. Waqqaft kummissjoni bil-għan li jieħu ħsieb il-kura pastorali tal-persuni b'diżabilità. Jieħu ħsieb Father Joe Maljada. Anke biex l-għan dejna biex ngħinuhom jiġu integrati fil-ġemgħa ekklesjastika. Grupp ta' saċerdoti joffru s-servizz pastorali tagħhom lill-wasi li hija fondazzjoni li toffri s-servizz lil persuni b'dipendenzi bid-droga u l-alkohol. Id-dar Ġużetta Tribuna hija mmexxija mill-Nanawin taħdem favur il-ħajja san-nissejn biex ngħidu lill-istudenti Ewropej li qegħdin jistudjaw Malta u għandhom problemi ta' akkomodazzjoni. Sentejn ilu f'kollaborazzjoni mal-Patrijiet Agustinjani u mas-Sulijiet ta' St. Joseph inawguralna żewġ hostels għal-jum. Għal-bidlu għandu batin biex titla' imma din is-sena hemm preżenza iktar mis-sena l-oħra u jgħadna dan il-proġett jibqa' miexi. Peress li jirriżulta minn studji li faru biex it-tfal għandhom problemi serji fis-snien, dħalna f'ftehim mal-Fakultà tad-Dentistrija fl-Università ta' Malta biex flimkien noffru servizz soċjali dan il-qasam. Millux għamilna ftehim. Il-Tribunal Ekklesjastiku huwa effiċjentissimu fil-kawżi matrimonjali, mertu tal-vikarju ġudizzjali, il-Kappellan Donati fin-Nixwieri
Fid-dar bil-kollaborazzjoni anke tagħkom, imma ix-xogħol li għandna b'nadi ma tistax tgħidu pubblikament xi xagħmlu. Fid-dawl tar-riforma li saret dwar il-proċess matrimoniali fid-Djoċesi inċelebrajna diversi proċessi bil-forma previa. Attwalment qed jiġu istruiti żewġ kawżi proċessi ta' kanonizzazzjoni, waħda tal-qaddi tal-Dun Michela Tard u l-oħra tal-qaddi tal-Fra Marja Grazia Kawki. U d-din kongregazzjoni tal-Qaddisin huma hemm il-kawża tal-Venerabbli Margherita, fundatriċi ta' Sovjet. Issa l-Twal Nazzjonali ta' Pino huwa il-ġojjel tad-Djoċesi. Huma mlaqat il-pellegrini lokali u barranin li ifittxu il-faraġġ f'dan is-santwarju. Huma diversi is-saċerdoti addetti għal bejt il-Bażilika, partikolarment il-konfessuri u ta' dan jiena grat ħafna. Bħalissa għaddej xogħol fuq bini ta' ċentru għal pellegrini. Xtaqt ħafna li jkun hemm opera ta' karità marbuta ma' dan is-santwarju. Marbutejn ma' dan is-santwarju hemm l-istorja taċ-ċentru Marjan Baptist Marsh, Melbourne, li huwa mmexxi minn Monsignor Benedict Camilleri. Dwar dan iċ-ċentru hemm ftit issues pendenti li nipprovajt nikkonkludi imma sara kien hemm iktar kollaborazzjoni, kollu dokumentat. Il-Knisja Għawdex hija knisja missjonarja, mhux biss għax huma diversi is-saċerdoti reliġjużi u laiċi li għamlu l-esperjenzi missjonarji, imma il-poplu tagħna huwa poplu ġeneruż ħafna fl-għajnuniet li kontinwament jagħti lill-missjonarji. L-aħħar saċerdot li talabni biex imur il-missjoni kien Don Mario Purmi li qiegħed il-Gwatemala dak qed imur mill-ewwel wara l-ordinazzjoni li nitlu mur bil-mod. Mur għamel sentejn ta' formazzjoni kontinwata. Għandna naraw Umar, Spanja, ħallhom magħna u nibgħattu żgħar baqa' bil-frera nibgħattu issa mur bil-barka tal-Bambini. U qiegħed ma' Don Anton Gret. Kien pjaċir minn barra l-uffiċċju tal-Operi Mizzjonarji Pontifiċi fil-Djoċesi għandna il-moviment jistgħu fil-proxma, il-grupp Support Missjonarju u grupp oħra li sostnu lill-missjoni. Ta' kull sena grupp ta' żgħażagħ mill-Ċittadina jgħaddu f'tajjel tagħhom li jgħinu il-missjonarji għawċejn. Kien pjaċir tiegħi li f'dan l-14 sena żort lill-missjonarji tagħna fl-Albanja, fil-Brażil u fil-Peru. Huwa onur għal din id-Djoċesi li għandna 4 minn istifijiet fil-missjoni. Allura Joe Bonello, George Mercia, Giovanni Ġefaj u Alfred Schmidt. Fil-ferma tiegħi kienet esperjenza qawwija li jgħixna bħala Knisja Għawdex dawn l-14 sena. Il-missjoni djoċesana mifruxa fuq 15 fiha sen 500 persuna. Il-vista pastorali mifruxa fuq 3 snin u is-sena Marjana. Madwar sentejn ilu fil-dan il-kulleġġ ta' Kappillani bdejna ninfasslu missjoni djoċesana ġdida. Għadha fil-fond. Fil-bidu tal-Episkopat tiegħi sirt sitwazzjoni ftit diffiċli dak li biex taqsam mal-amministrazzjoni. Fl-ewwel jiem sirt li d-Djoċesi kienet qed tbeħħ l-assi tagħha biex tagħmel tajjeb għal fluidità monetarja biex tlaħħaq mal-ispejjeż korrenti.
mill-assi tad-djoċesi li llum jiswa id-deb. Tejn għandek il-binja li d-djoċesi għandha fil-menna ta' Masarfu. Dik kienet kważi marret. Dak nittulkom, imma nittulkomx mhux biex naħdem, imma issa wasalna fit-tnejn Minn dakinhar waqqaft policy fid-djoċesi illi ma naljenaw xejn il-beni immobli imma illi nippruvaw nakkwistaw oħrajn biex din tkun tista' tivversifika, id-djoċesi tkun tista' tivversifika l-investimenti tagħha. Meta nħares lura li dik deċiżjoni f'waqta. Għax wara l-kriżi tal-2008 l-interessi fl-investimenti li d-djoċesi kellha fil-portafolju tagħha irrendew ftehim li xejn. Jibli jien bħal kellna investimenti 8 u 10%. Illum jitkellmu minn negative interest. Għalxi bisir. Fil-talli qegħdin iżżommhom l-istituzzjoni finanzjarja titħallasu minn. M'aħniex hekk. Aħna imma id-dinja hemm mixja. Bil-ħidma ta' pariri għamlejn tal-Kumitat Amministrattiv u tal-Investment Treasury Committee jien ma nidħulx fihom. Però iżhom ngħid informat u ma jagħmlu xejn mingħajr l-awtorizzazzjoni. Irrivalutajna il-pjanijiet kummerċjali ta' beni li ma kienx madallu l-ebda skop pastorali. Bħal-huwa istitut ta' tfal ta' nsiedin li llum jikkontribwixxu dħul sostanzjali minn design ġdida amministrattiva. Fil-waqt li tal-minhom skop pastorali soċjali ġdid. Nista' ngħid li il-pjanijiet kummerċjali llum għamlu tajjeb għan-nuqqas ta' dħul minn sorsi ta' investimenti li fil-monti kienu jirrendu. Bil-djoċesi kienet tiddependi minnhom. Sors qawwi ta' rendiment finanzjarju huwa id-dividends li nirdu mill-APS. Anke ma' l-APS, irnexxielna nibnu rapport. Illum aħna maħniex fil-ġen. Illum jiena jikkonsultaw bħala djoċesi t-tnejn. U dan l-aħħar irnexxielna intellaw ftehim mix-shareholding. It's not an easy thing. Bil-aħna kien nisejt il-Madinija u ma' miftuħ provinċi s-saġi. Iva, turma xaħġa, għax iktar ma jkollu shareholding, id-dividendi kienu imma. U naturalment anke bil-konsens tal-ġittjużità ma' xaħġa shareholding, il-major shareholders li tal-għanna anke li kien għal-vist. Irrid ukoll li tul tal-aħħar sena żidna il-proprjetà immobiljali tad-djoċesi u tal-parroċċa. Barra x-xiri ta' xi proprjetà għal skop ta' investimenti, kellna wkoll l-akkwist permezz ta' xiri jew l-axxiri ta' proprjetà bħalma hi il-villa Gawġi li kienet laxxitu li hemm fit-Trettabino, garaġġ hawnhekk fit-Tret Luka Bellanini bil-prezz
Sant'Ursula, semmejtilkom, u x-xiri bi prezz soċjali tal-kumpless tal-Mas Fansilja. Li parti minna qed tintuża fil-qasam soċjali. Dak il-kumpless tal-Mas tiddeċi klas biċċa għalqa li ma bniex. Dak kullu biċċa. F'din ir-riforma finanzjarja, grazzi għall-bidden tas-segretarju amministrattiv, stajna għall-ewwel darba nagħtu l-ewwel paga minima lill-kappellani u lill-addetti pastorali. Fosthom is-saċerdoti kollha li ma għandhom ebda dħul ieħor, inklużi dawk li qegħdin fuq studju barra l-mar. Qed nara kif intejjeb il-qagħda finanzjarja ta' dawk li huma fil-missjoni. Minn din is-sena daħħalna sistema ta' awment perjodiku fejn il-kappellani jew persuni b'responsabbiltajiet partikolari jiġu apprezzati ekonomikament lil minn dak li jitlob il-liġi minnu. Id-Diocesi wkoll bdiet tissussidja health insurance għal masġid. B'ixtieq il-Diocesi bdejna nofru wkoll bi prezz nominali għas-sussidjat mid-Diocesi pranza u ċena lis-saċerdoti li m'għandhomx min isegħu. Dan l-aħħar offrejna servizz ta' Londri lil dawk is-saċerdoti li m'għandhomx min jaħslu. Ma ntużax das-servizz. Imma stajna nagħmlu dan kollu bil-tiegħi għaliex inħolqu ejjun ġodda ta' dħul li jippermettu li is-saċerdoti tagħna jgħixu ħajja b'dinjità li tistħoq. Għandna relazzjoni tajba ħafna mal-Arċidjoċesi ta' Malta u f'dan il-konferenzi episkopali hemm spiritu ta' kollaborazzjoni fraterna sabiħa ħafna. Matul l-episkopat tiegħi l-Arċiskof Cremona kien offrili l-possibilità li nagħmel term bħala President tal-Konferenza Episkopali. Fid-dawl ta' dik l-esperjenza jiena nirrakkomanda għall-Superiori tiegħi dan l-uffiċċju ikun alternat bejn l-isptarijiet dioċesani. Dak huwa uffiċċju għall-Kristi, naħseb li dik l-esperjenza kienet esperjenza pożittiva u d-dioċesi ta' Għawdex għandu jkollu dan il-rikonoxximent. Birkiet dan huma ftehim mill-ħsibijiet mill-ħidmiet li bl-għajnuna tagħna u ta' għad bidejjin ta' persuni wettaqna matul dan il-mandat episkopali. Kif is-soljiet il-Papa l-importanti hu li wieħed iqabbad proċess. F'dawn l-14 sena nittama li qabbadna diversi proċessi u għandi tama kbira li din il-Knisja li tant nħobb għam potenzjal li taħt il-qawwa tal-Spiritu Santu dan il-proċess jibqa' għaddej. Grazie. Jekk hawn xi ħadd naħseb jekk hawn xi ħadd jagħmel xi domanda jew xi ħaġa jkun fuq dak li jekk ma jgħidx. Għannaħna, kisku sabna l-bant jittina ħafna s-sena. Sewja, jibda
Spurtu għaxina sejtu kistanta li s-sabna u l-parri. Stana bġan. Li għandhomik għaw grazzi tal-għed fakkarna baqt din flimkien il-segretarju pastorali dal-ġenanti diġabat komunikazzjoni biex għalmenu fuq livell ta' komunitajiet parrokjali dan it-tielet ħadd jum il-kelma tagħna naraw kif inkomplu nissensibilizzaw lill-poplu tagħna dwar il-ġmien tal-kelma tal-scrittura. Dakinhar ukoll biex nsaħħu dan il-messaġġ is-seminarju ipproponieri billi nagħtu il-Ministeru tal-Elettorat biex lettu li ħassej ta' sannat il-ħadd ta' sannat li hemmhekk ukoll nibgħu messaġġ. Jien semmejt donna kien il-gruppi tal-Leksju Divina, il-gruppi tal-komunitajiet Ewkaristiċi. U għaddi, il-bieħ kien tam familja li tfu il-nebu ta' il-membru fil-mixja komunati. Għettan kull minn għeddew, il-li dabna fil-ġimma. L-erba jizgħer biex jgħedu l-kafja, biex jgħamlu skrutin tal-kelma talla. ċfir, għanna nuklei li jendan ġdu bil-iktar. U għallura grazzi ta' l-interfen jemxi preparaw. Ok, ċaġo. Eccellenza. Ok, Eccellenza, jekk ma għandix, forsi kommissjoni biex tusservi il-knejs, il-ġebel ġifri ta' għadmitin, għax ġelli konta t-nisena l-ura fil-arranġamenti tal-ġebel ta' knejs. Mbagħad l-ispejjeż mhux jirkupjaw, u nejn għandna qed ngħid mhux assis ta' biss il-periti li nejn għandna kull sentejn imur iduru n-nies kollha. Imbagħad ikun hemm follow-up mhux għax l-assistent li fil-kundizzjoni tal-ġebel jew kappillan, allura dik li tiġi naħseb mid-diocesi. Kommissjoni importantissima, kondizzjoni tal-militari, grazie. Forse kienu ċertu f-sarat, ma f-sarat kbar. Pero f-istess ħin, kif il-kabillah ma xiex ħajlaqa. Imma nieħdu l-kompetizzjoni kunna d-dies. Signor Presidente, dwar il-ġurnaliji Marjani, partikolari għamil musul l-iskop matul il-Sena Marjana, jixtieq kopja fil-kas taħtiħu l-istess. Mela issa għandna xi ħaġa fil-bibita fl-imkien. Grazzi ta' kollu. U għandna ta' kollu jiena fl-ħara. Il-Kristu l-ħara il-tajjeb, il-ħajja il-ħabba il-ħabba il-fisfijiet kollha t-sejjat biex il-xjudu il-fisja. Isma tal-ħarama, għali il-fejn, il-ħina, il-ħina, il-ħina. It-fuqut il-spirtu għal-fisjiet, xisra il-ħob, il-ħexxi, il-fnis, il-ħabdex, skont il-ħara, jgħer, għal-siet, ويعرف يسمع ويبين الشيطان في الاتجاهات قبلية يركضها أطيع التلوى للترميناسيوني وشوقها من الهجرة يوفق اليوم الحيوية على الجيبة العامة لا تريد عامل لكم قبلية
azzjoni speċifika tagħhom biex jagħmlu jeżistu l-għajt lejn jobbu l-fer fil-futur tas-sħiħa il-kliem fil-lingwi pastorali il-kliem neħu dan il-korpuri għal-interfissjoni għal-Qur'an il-Madonna Binu għal-disegni għal-Rumi għal-Diocesi għal-Għawdex għal-Merk għal-Ġesu Kristu ibne il-Malik